Hi, Sir Carl! Kif aħna kemm inni ma narak? Saħt noħda ftit easy, jirterajt, ħallejt kollox fidejn it-tifel. Imma ti self-employed bħali, baqalek għal-pensjoni, ja? Baqali ftit ieħor, imma issa palissa li qed nagħmel li qed niddikjara li nħu ftit aktar minimum wage. Nifranka l-bolla u nifranka ftit it-taxxa wkoll. Ma jaqbillek għal-pensjoni. U mbagħad dik inżida fl-aħħar 3 snin, nagħmilha full. Le ta' oqgħod attent. Ma mhux dawk li kienu qalu li tali l-iktar importanti l-aħħar 3 snin. Fimt ħażin ta' aħjar tiċċekkja din, għattaf se jġrilek hu. Se tirrovina l-pensjoni tajba li għandek. U naċċertak li mhux hekk qiegħda. U taf minn serebati hu. Kemm int u kemm martek? Jiena laqwa li nifranka l-bolla u mbagħad nagħmilha full. Ara, il-ħaġa hija ċara ħafna. Il-pensjoni ta' self-employed tiġi kalkulata fuq leverage tal-aħħar 10 snin. Żgur mhux l-aħħar 3 snin. Le, ċertissimu. Nafx ngħid. Veru li inti minn għalik li qed tifranka l-bolla u t-taxxa, imma jekk taħdem sew, meta tiġi għall-età tal-pensjoni, tieħodha full. Jiġifieri tieħu 2 terzi. U mhux biss għalik, imma anke s-sinjura tiegħek. Minn din il-ġrajja naraw illi persuna self-employed il-pensjoni tagħha tinħadmilha fuq l-aħjar 10 snin fl-aħħar 11-il sena u mhux fuq l-aħjar 3 snin fl-aħħar 11-il sena. Barra minn hekk naraw ukoll illi persuna self-employed importanti li tħallas il-bolla korretta, ir-rata tajba, skont it-dħul attwali tagħha. Dan sabiex ir-rata ta' pensjoni li jieħdu fil-futur tkun tajjeb u kif suppost.